Beda kapitlu ġdid u kompetittiv għal kumpanija Delaru kif iċ-ċentru ta' eċċellenza l-ġdid tal-identità u stampar tas-sigurtà kien uffiċjalment inawgurat tul il-jum tal-ħamis mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan kollu huwa bla dubju nifs ġdid wara li ftit iktar minn sena ilu madwar 300 ħaddiem ħal aħbar kera li jista' jkun li jitlef xogħlu. Id-Delaru ilha topera f'Malta għal 40 sena u issa estendiet l-operat tagħha f'Bulebel b'investiment globali ta' 33 miljun euro. Dan ikopri wkoll l-aħħar apparat titjib fil-faċilità u ħiliet tal-ħaddiema. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li ftit inqas minn sena ilu ma kienx jobsor li f'qasir żmien se jkun iċċelebrat tkabbir bħal dan u li kull ma jmur din l-okkażjoni tkompli turi l-attività ekonomika għalija ta' dan il-Gvern biex jipprovdi xogħlijiet ġodda. Intqal ukoll li f'dan iċ-ċentru se jkun hemm 80 ħaddiem imħarreġ biex b'kollox id-Delaru se tkun qed timpjega 500 ħaddiem il-biċċa l-kbira Maltin. Madankollu l-Prim Ministru fakkar kif għal snin dan il-qasam sofra nuqqas ta' riżors uman u għalhekk saret ħidma biex apart il-kors tal-istampar li qed joffri l-MCAST saret ħidma wkoll biex jinfetaħ kors sekondarju speċifikament fuq l-operat tad-Delaru. Il-Prim Ministru sostna f'konfidenza li l-futur tad-Delaru huwa hawnhekk f'Malta u li l-Gvern tiegħu huwa kommess li jara tagħmel suċċess ikbar. Fl-istess ħin assigura lil ħaddiema li l-Gvern se jibqa' b'impenn li l-post tax-xogħol tagħhom ikun fis-sikur fis-snin li ġejjin u li qed jappoġġja lil din il-kumpanija għall-aħħar biex aħbar kera ta' sena ilu bidluha f'waħda pożittiva.